Il-ħamis filgħodu fl-Università ta' Malta ittella dibattitu dwar l-edukazzjoni organizzat mill-Kunsill Studenti Universitarji. Il-kandidat laburista Owen Bonnici qal li għalkemm sar xogħol fil-qasam tar-riċerka, hemm bżonn li pajjiżna jimxi ħafna aktar il quddiem f'dan il-qasam. Naraw l-Università mezz inkubatur ta' kif nistgħu noħolqu iktar soluzzjonijiet għall-industri u għan-negozji. Bonnici irrafferma l-impenn li Gvern ġdid iżommu jsaħħaħ l-istipendji u anki li jagħti stipendju lil studenti li jirrepetu sena bħala incentiv biex ikomplu jistudjaw. Min-naħa l-oħra Clyde Puli ikkonferma li l-Partit Nazzjonalista huwa kontra din il-politika għaliex mhux Father Christmas. Hawnhekk aħna maħniex literalment Father Christmas.Minn. Waqt id-dibattitu student li huwa ċiklist qal li sabbi bimmaluqa biex imur barra minn xtutna jirrappreżenta lil Malta f'kompetizzjonijiet importanti. Inti bħala bina ma sabbi biex nistaqsik għalfejn jiena ma sarx insib rimedju u għalfejn jiena kelli ngħaddi minn din il-ġustizzja kollha. Li fl-aħħar mill-aħħar Malta li stajt tħattu xi ħaġa lura ma għandu xejn. Clyde Puli minkejja li kien responsabbli mill-kultura u l-isports wieġeb lill-istudent li ma kienx jaf kif jimxu l-proċeduri. Għax id-domanda qed indirizzali xi ħadd żbaljat. Jiena rappreżentant tal-Istat fl-isport, ilu ma qed nitkellmu fuq l-awtonomija fl-Università. L-organizzazzjoni ma paċenzja għax atleta forsi tajjeb imma donna ma tifhimx kif jimxu il-proċeduri tal-isport. Mario Mallija mill-Alternattiva Demokratika tkellem dwar id-dejn tal-pajjiż u kif il-Gvern ma żammx mal-miri tiegħu. Jiġifieri nqogħdu attenti meta nitkellmu fuq kwistjoni ta' finanzi fis-suq. Fejn huma finanzi fis-suq?